Bħala pajjiż irridu naraw li minnu lest ikompli investi igawdi wkoll minn inizjattivi li jtieħ l-Istat biex ikompli jkabbar. U importanti li l-kumpaniji lokali jkomplu jgawdu minn aktar promozzjoni ħalli jkunu jistgħu jikkompetu. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt żjara fl-uffiċċji tal-kumpanija Jobetit f'Ħażebbuġ u ntlaqa mill-fundatur u kap eżekuttiv tal-kumpanija Nikolaj Livori. Għandna l-intrapriża Maltija, żgħażagħ Maltin li jemnu f'xi ħaġa, dan is-settur partikolari il-gaming li tant kiber tul dawn l-aħħar snin, però normalment aħna naraw setturi ta' gaming li nifmu li jkunu barranin li ġew jinvestu f'pajjiżna. Bil-maqlub għandna Malti li jemmen fis-settur, fil-prodotti, fl-abbiltajiet anke ta' ħafna Maltin li jaħdmu għadhom żgħażagħ. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista nnota wkoll kif din il-kumpanija ssib taħlita ta' Maltin u barranin li kapaċi jaħdmu flimkien fi spazju miftuħ fejn wieħed ikun jista' jqabbel l-ideat. Min-naħa tiegħu Nikolaj Livori qal li hu sabiħ li l-politiċi fl-aħħar qed jagħtu każ kumpaniji Maltin bħal din li qed toffri servizz f'pajjiżna anke billi tara l-bżonnijiet tas-suq lokali u appella għal aktar attenzjoni mill-awtoritajiet biex kumpaniji bħal din ikomplu jiżviluppaw. Nieħu pjaċir li qed niġu noticed mill-Member of Parliament. U sabiħ, persi qed nagħmlu marketing għaw Malta, qed nippruvaw noffru servizz Malti. Tatina exposure li għandna bżonn. Matul iż-żjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat mill-President tal-Kunsill Ġenerali Kristi De Bono, mill-kandidati għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Rosalind Borch-Knight u Michael Merċieqa, kif ukoll minn kandidati għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali.